jekk qed naqraw ktieb, idu naqraw kif inhu. Mhux hekk. Mhux ninterpretaw xi ħaġa li m'għandek taqsam xejn, speċjalment meta xi ħadd taf li għamel translations li mhumiex onesti. Kun qed tagħmel tkun qed qiegħed tiddisprezza dak il-ktieb. Issu xi ħadd kiteb ktieb u qed tisfruttah biex inti biex tmessi l-kawża tiegħek. Kawża tiegħek. Bażikament, il-xismu, il-Bibja hija on the same par ma' kol moħra bħalma l-mitoloġija Griega. Għasabu minn kiteba l-Bibja, laqasabu meta nkitbet il-Bibja, laqasabu x'kienet tajt il-Bibja, laqasabu kif kienet tinqara l-Bibja, ma nafu xejn. Xejn. You know? Mill-frak. Frak, we have to pick up the pieces. Dik mhux qed titkellem fuq Alla, dik mhux qed titkellem fuq spiritualità, qed titkellem fuq affarijiet ta' Alla li jieħu gost, li tagħmillu barbecue, kemm ifuq issa, kemm ifuq jikkalma. And this is written in the Bible.